Il-każ ta' esproprjazzjoni tal-ewwel żewġ kwarti ta' proprjetà fil-Belt Valletta, każ li der fit-Times of Malta nhar il-Ħadd, sar bi proċess normali u ma kien hemm l-ebda indħil jew favoritiżmu politiku kif seta' kien implikat. Dan anke għax in-negozjati ħadu iż-żmien tagħhom. Għal dan is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon, flimkien mal-Kummissarju tal-Artijiet u d-Direttur tad-Dipartiment tal-Propjetà tal-Gvern. Il-każ idur ma' esproprjazzjoni ta' nofs il-palazz li fih bħalissa jinsab il-Kunsill Konsultattiv għall-Industrija tal-Bini. Palazz b'faċċati fuq 3 toroq u li bil-liġi tal-kera fl-2028 il-Gvern kien jitilfu. Għaldaqstant il-Gvern beda bi proċess biex jixtri din il-proprjetà biċċa biċċa. Proprjetà li ma nxtrax kollha f'daqqa minħabba l-limitu fil-fondi, però huwa fil-ħsieb tal-Gvern li jixtri in-nofs li fadal. Al kuntrarju ta' dak li ngħata l-impressjoni l-ewwel tranzazzjoni f'dan il-każ saret fl-2007, prova li mhux kollox sar f'temp ta' ftit ġimgħat. Il-persuna in kwistjoni, Mark Gaffarena, tħallas fi flus u tpartit ta' proprjetà skont l-istimi tal-periti, kif ikkonferma s-Segretarju Parlamentari Michael Falzon. Kienet tranzazzjoni ta' permuta ta' exchange li saret fil-passat, issir illum u żgur li tibqa' ssir, u iktar minn hekk il-valutazzjonijiet saru bil-mod indipendenti li jsiru dejjem minn periti tad-Dipartiment, periti li mhux ħadmu taħt l-amministrazzjoni biss, imma periti li ilhom igawdu l-fiduċja tad-Dipartiment anke taħt amministrazzjonijiet preċedenti. Dan fi proċedura li ma tħares lejn kemm persuna xtrat il-proprjetà imma lejn il-valur li din għandha. Fil-fatt għalkemm il-liġi tippermetti wisa biex il-Gvern jinnegozja, bħala regola ġenerali ma jsirx negozjar.